Ġie inawgurat xogħol ta' titjib u tisbieħ f'dar sebħ ġdid fl-Isptar Monte Carmeli. Din is-sala li tinsab fin-naħa ta' barra ta' dan l-isptar se tkun ċentru ta' riabilitazzjoni għal dawk li jkunu fil-proċess li joħorġu minn dan l-isptar. Is-sala ġiet inawgurata mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li qal li din is-sala se tilqa' 14 il-pazjent li se jgħixu f'dan il-post f'ambjent ta' dar. Dan huwa post fejn il-pazjenti li jkunu viċin li joħorġu mill-isptar ikunu qed jgħixu f'ambjent xieraq u dinjetus. Id-Deputat Prim Ministru qal li din l-inawgurazzjoni hija parti minn kullana ta' proġetti li tisiru f'dan l-isptar u parti mill-istrateġija tal-Gvern għal perjodu ta' 10 snin fil-qasam tas-saħħa mentali. Chris Fearn spjega li f'din is-sala kien hemm pazjenti li kienu ilhom jgħixu hemmhekk snin twal u l-sena li għaddiet ġew rilokati għal dar fraħar ġdid. Minn hemmhekk beda xogħol ta' tisbieħ u rinnovar f'din il-binja. Dawk il-pazjenti illi kellna hawnhekk u ilhom snin twal, fil-verità ma kellhomx għalfejn ikunu ġewwa Monte Carmeli, issa kważi kollha ħarġinihom u hekk hemm fadda xi ftit inkomplu nħarġuhom ukoll, hemm imbagħad l-ambjent tal-isptar tagħna rridu nagħmlu ħtali illi min jew qed jagħti l-kura jew qed jirċievi l-kura hawnhekk ikollu esperjenza kemm jista' jkun illi hija esperjenza tajba. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn semma kif fi żmien 6 xhur minn mindu twaqqaf is-servizz ta' crisis team kien hemm 159 pazjent li jagħmlu użu minn dan is-servizz. Hawnhekk dawn il-pazjenti bdew jieħdu l-kura li kien hemm bżonn f'darhom. Id-Deputat Prim Ministru qal li 150 pazjent minnhom baqgħu jieħdu l-kura il barra mill-isptar u bekk baqgħu jgħixu fil-komunità. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni għas-Saħħa Mentali, il-Professur Anton Grek, qal li r-riabilitazzjoni hija importanti ħafna fil-kura ta' problemi ta' saħħa mentali. Il-kura hija holistika, għandek aspett psikoloġiku, soċjali u mediċini fejn hemm bżonn u dit tip ta' kura li tinsemmi ta' rehabilitation. Mainly occupational therapists u teams sħaħ, nurses ikun teams kieħ jgħin għal dan ir-rigward.